Je les chiffonnais tous aux alcools. Da sec vera mi fani tusa, ġifieri, għax anka r-ritratti tagħha dejjem l-istess poza jkunu. Vera? Aħna nuru konftit ritratti tagħha. Do ritratti? Fajk, qed narawha minn mara. Dan hekk. Għandi pożizzjoni. Jaw! Wow! E ti svila il pentio! Immaġino, ħani, għax jiena, ma jien m'iniex modella, jien inkollu niċċaqla. Dik nafuha. Allura kien hemm Mariża li mit-tippoża waħda u bqajt biha xi 14 sena ġibi. Ma nafx nagħmel xejn iktar. Fil-fatt repertwar sħiħ għandek dal-pożi kollha. Hija dejjem l-istess. Għax jena inni fil-kamp tal-immodella. U issa sirt Water Saving Champion 2020. Dawn hija pożi kif għandek per eżempju. Karmela mhux semilhom. Le ħajju taw dan nagħmlu għamen. Mela l-ewwel qed inħossu li jsif u nafis. Hekk tija hekk. Intela hekk. Tħoss iż-żif. Insta tattajteni. Imbagħad taqbad l-ilma inġi, taqbad l-ilma. U saqqu sari kabranġi. Għamilna ta' bil-qagħda saqqiju miesa. Hekk, brava. Takuna konċa naqqa. Zon mi għaj fejta, stikritax. Un bat etni għudu xawer, Angie. Saħek fuq il-barmil, għax etni xgulli ma ta' xawer fuq il-barmil. Fuq il-sofan, tajjeb. Iva, tajjeb. Tajjeb, un bat għabanna il-barmil, Angie. U għerċaj, fajna fuqna, tajjeb, biex mitlaħem. Ok. Kien minn sabiħ, rajtek. Mela minn issal u dim ek, il-pożi kollha ek. Dejjem kollha ek, tajjeb. U da itfa tal-going away ngħidu l mal-kamera. Tajjeb. Brava. Thank you. Brava, tara. Nispera ma titlobniex il-flus imma verna prezza. Ma tarax jiena minn qalbi. Thank you. Sabiħ jew. Sabiħ. Li qed inġil hemm sabiħ xi ftajja. Jekk oġbok dak il-filmat sexy. Faqqa like fuq il-Facebook page ta' Imissu. Anzi, jekk trid tara iktar, faqqa subscribe fuq il-YouTube.